Il-Partit Nazzjonalista jrid jara li l-professjonisti fil-qasam finanzjarju ma jiffaċċjax aktar burokrazija għax din qed tkompli tagħmlilhom il-ħidma tagħhom diffiċli. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul laqgħa li kellu ma' rappreżentanti mill-Istitut tal-Professjonisti fis-settur finanzjarju, mill-Istitut Malti tal-Accountants u mill-Istitut Malti tat-Tassazzjoni li minħa tagħhom spjegawlu l-isfidi li jiltaqgħu magħhom il-professjonisti li jirrappreżentaw. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma kif dan is-settur qed jiffaċċja nuqqas ta' riżorsa umana f'diversi setturi, fosthom l-accountancy. Dan qed iseħħ l-aktar minħabba li l-burokrazija qed tagħmilha diffiċli biex ikunu attirati professjonisti ġodda barranin. Huwa settur li fihem eluf ta' ħaddiema Maltin u barranin li jaħdmu f'jobs li jrendu pagi b'saħħithom u pagi għolin li allura jkompli jdawru l-ekonomija kemm mod dirett kif ukoll b'mod indirett. Barra minn hekk il-professjonisti qed isibu aktar ostakli minħabba li l-awtoritajiet qed ikunu aktar eżiġenti magħhom fost l-oħrajn biżjarat kontinwi fl-uffiċċji tagħhom. Iżda fil-waqt li importanti li dawn iż-żjarat isiru, dawn għandhom ikunu l-eċċezzjoni u mhux in-norma u għalhekk li l-awtoritajiet tal-gvern għandhom ikunu aktar ikkoordinati bejniethom. Żgur illi diversi raġunijiet kif nistgħu ngħinu dawn is-setturi anke jsaħħu Malta, importanti l-gvern jindirizzhom immedjatament fuq kollox il-burokrazija li jedna nitkellmu fuqha anke mħabba regolamentazzjoni straordinarja li l-gvern daħħal one size fits all fuq dawn il-kumpaniji kollha. Bernard Grech irrikonoxxa l-fatt li s-settur finanzjarju għandu diversi sfidi u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkun kontinwament qed jisma' u jaġixxi biex pajjiżna jkun jista' jiżviluppa. Hawn issemma l-bżonn tal-10 setturi ġodda fosthom tal-iGaming u tal-Metaverse li qed jimbotta l quddiem il-Partit Nazzjonalista. Aħna ntiżi u determinati li naraw dan is-settur jikber għaliex irridu naraw l-ekonomija tagħna tissaħħaħ b'mod reżiljenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat għal din il-laqgħa mill-kelliem għall-finanzi Jerome Caruana Cilja u mill-kelliem għall-ekonomija u l-ħolqien ta' setturi ekonomiċi ġodda Ivan J. Bartolo.